Operazzjoni ta' salvataġġ mill-uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta ma ssirx kuljum, però meta ssir tkun waħda intensiva. Għal dan il-għan Lans Bombardier Samuel Mamo għamel taħriġ intensiv sabiex tkun ippreparat għal dak li jista' jinqala. Dan il-taħriġ qisu madwar kelli ġimagħtej sar preparation course u waraħ kellna qisu madwar 6 ġimgħat ġo l-iskola stess li hija Aviation Rescue Summer School ġo Pensacola, Florida. L-operazzjonijiet ta' salvataġġ ikunu rikjedu kontribut minn diversi dixxilpini u allura dan il-kors li Lans Bombardier Mamo ħejjeħ sew. Il-kors kien jikkonsisti sar tactics, physical training, kif ukoll tkun preparat apparti fiżikalment, tkun preparat mentalment. Kellna ħafna swimming evolutions, SPNCs jgħidulhom, ħafna underwaters, open water swimming ukoll. Konna nitrenjaw madwar darbtejn 3 darbit kuljum. Filgħodu konna nagħmlu calisthenics, kien jikkonsisti wkoll ġiri, u mbagħad konna mmorru nitrenjaw l-għawm. Mbagħad wara ġieli wkoll konna nitrenjaw il-weights, bodybuilding biex nibqgħu kemm jista' jkun insommu s-saħħa. Minkejja li t-taħriġ ppreparaħ sew, Lans Bombardier Mamo iddeskriva xi jħossu u tiela fil-helikopter sabiex isalva lil dawk li jkunu f'periklu. Nkunu ħafna under pressure u hemmhekk speċjalment kemm konna qed nitrenjaw fiżikalment fuq l-art u fil-baħar swimming evolutions konna qed niġu under pressure ħafna. Allura jekk jinqala xi ħaġa llum il-ġurnata nista' nagħti il-100% tiegħi għal meta jinqala. Fit-tmiem Lans Bombardier Mamo iddeskriva s-sodisfazzjon wara li Ilesti operazzjoni ta' salvataġġ b'suċċess. Is-sentiment huwa kbir ħafna, speċjalment ikollok tarbija jew ġuvni jew mara kif ukoll anzjana whatsoever nkunu lesti preparati nagħti sforz biex inkun nista' nsalva dak il-ħajja ta' dak li jkun. Apparti minn hekk naħseb m'hawnx isbaħ rikal milli ssalva persuna.